L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Mozzjoni ta' oppożizzjoni li teda fil-lob partiġjan u li qed tipprova tikkapitalizza minn fuq traċedja u mewt. Sostna dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt li ġiet diskussa mozzjoni tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista fil-Parlament brabta mar-rapport tal-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Ġan Paul Sofija fejn fiha ntalbet ir-riżenja ta' 3 Ministri tal-Gvern. Dwar dan is-suġġett il-Prim Ministru sostna l-importanza tal-atteġġament politiku responsabbli mill-Gvern quddiem il-partiġjaniżmu tal-Oppożizzjoni. Hija mozzjoni t'oppożizzjoni li teda fil-lob partiġjan, teda fil-loba populista u li hu evidenti u ngħidha b'responsabbiltà, Sur President, oppożizzjoni li qed tipprova tikkapitalizza minn fuq traċedja, minn fuq mewt. Dr. Abela tenna kif il-poplu din il-logħba tal-oppożizzjoni qed jifhimha e kif anke l-inkjesta semmi propju minn għandu jerfa' responsabbiltà l-inċident li kien seħħ f'Kordin f'Diċembru tal-2022. Fil-waqt li l-Prim Ministru fid-diskors tiegħu espona l-fatti vera dwar il-ħidma tal-Ministri Mirjam Dalli, Stefan Zrinzo Azzopardi u Silvio Xkembri quddiem il-mozzjoni partiġjana tal-oppożizzjoni, Dr. Abela enfasizza l-importanza tal-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet fir-rapport tal-inkjesta abbażi tal-konsultazzjoni mal-imsieħba kollha fis-settur. Dr. Abela tenna kif dawn il-bidliet iridu jwasslu għal bidla fil-mentalità f'dan is-settur. Sa dan it-tant il-Prim Ministru ta' aġġornament dwar il-5 miżuri immedjati li ħabbar il-Gvern mal-moment li ġie ppubblikat ir-rapport tal-inkjesta. Fost oħrajn tenna li diġà kellu laqgħa pożittiva mal-Ombudsman Joseph Zammit McKean favur bidla leġislattiva biex il-Kummissarju għall-Ambjent u l-Ippjanar il-Perita Lan Saliba ikollu r-remit tiegħu estiż ukoll għall-kostruzzjoni. Dan fil-waqt li diġà ħarġet is-sejħa biex jiġu ngaġġati periti u avukati ħalli tiġi provduta assistenza professjonali mingħajr ħlas għaċ-ċittadini li jkunu qed jaffaċċjaw ċertu diffikultajiet kawża ta' żvilupp. Beda x-xogħol ukoll fuq helpline biex jagħmel tajjeb għal infurzar aktar b'saħħtu brabta ma' żvilupp. Hemmhekk ix-xogħol mill-entitajiet involuti beda diġà u hemm involuta servizz.gov ukoll infurmat li sal-bidu ta' Lulju naturalment ta' dis-sena dil-helpline ċentralizzata tkun qed topera wara li jkun sar it-taħriġ tal-ħaddiema u tissaħħaħ il-koordinazzjoni meħtieġa fl-awtoritajiet. Minn barrek il-Prim Ministru spjega li l-Ministeru għall-Ekonomija ħatar ukoll kumpanija biex tawditja l-proċessi tal-lokazzjoni biex jiġi aġġornat kull fejn hu meħtieġ. Dr. Abela ma naqqasx ukoll milli aċċenna l-numru ta' eżempji fejn il-Gvern Nazzjonalista uża riga ferm differenti meta persuni tilfu ħajjithom fuq il-lan tax-xogħol, fost oħrajn semma traċedja tal-Umm El-Farud li anke fuq anqabad jikdeb. Iżda mhux biss, hekk kif Dr. Abela fuq talba ta' missier li tilef lill-ibnu fi skola irrimarka l-atteġġament veru ta' Gvern Nazzjonalista meta kien jaffaċċja inċidenti fatali. Talba waħda kellu Sur President li kien għamel lill-amministrazzjoni mmexxija mill-Gvern Nazzjonalista, talba li impikaw miegħu fuqha kull marit għallhom semmu triq għall-memorja tibni, impikaw miegħu u ċaħduh minnha wkoll. Dr. Abela temm id-diskors tiegħu billi sostna li d-dibattitu dwar ir-rapport brabta mal-inkjesta Sofija ħareġ distinzjoni bejn gvern li lest jirriforma s-settur tal-kostruzzjoni u oppożizzjoni medija fil-partiġjaniżmu. Hekk nagħtu dimensjoni ġdida lill-industrija tal-kostruzzjoni fil-waqt li ssir ġustizzja vera mal-vittmi kollha li kellna matul tant u tant snin. Għalhekk il-poplu fdana u jibqa' jafdana biex inkunu aħna li mmexxu lil dan il-pajjiż il qudiem. Grazzi, Sur President.